nixxew fit-tixit l-ħin għaddej bla tħalli l-ħadd jarak ftit ħin għalina tnejn. Jekk ma tistax ibgħatli messaġġ nifhimha s-sitwazzjoni nipprova ġġaħadni x'nibqa' nistennik ħarsa biss nkun tiegħek iddellani l-fuq minn il-art issaħħarni kif mill-ewwel darba saqart ebda rabtiet ma jelbu tqani lidna dak li tfisser għalija żgur li ħadd ma jifhmu li fien qalbi tfawwar fjamma li titħeġġeġ nirien qatt ma nkun jien da smeta nkunu bejnietna kull darba li tkun hawn ħeffa kbira kontra l-ħin jitwaħdu